Fl-ewwel diskors fl-istadju tat-tieni qari tal-liġi li se tirregola l-inkjesti maġisterjali, il-Prim Ministru elenka numru ta' riformi li wettaq il-Gvern preżenti fil-ġudikatura. Fosthom żieda ta' 34% fil-membri tal-ġudikatura u sejħa li setarhom jiżdiedu bit-tnejn oħra. Dr. Abela qal li għall-ewwel darba l-Gvern ħatar 4 maġistrati inkwirenti li xogħolhom se jkun biss fuq l-inkjesti maġisterjali u biddel il-mod kif tinħatar il-ġudikatura. Il-Prim Ministru kompla jgħid li r-riforma se ssaħħaħ il-jett tal-aċċess għall-ġustizzja u fil-waqt li sal-lum hemm maġistrat biss issa se jidħlu fil-proċess il-Pulizija u anke mħallef. Fakkar li jekk il-Pulizija ma tkunx għalqet l-investigazzjoni wara 6 xhur, iċ-ċittadin se jkollu dritt ġdid li jmur għand l-imħallef fil-qorti kriminali. L-imħallef jiddeċiedi jekk l-investigazzjoni tmurx lura għand il-Pulizija iwaqqafix jew jordnax lill-Pulizija tiftaħ inkjesta maġisterjali fit-3 ijiem. Dr. Abela kompla jgħid li sal-lum inkjesta tista' tinfetaħ fuq x'intqal u tingħalaq fuq prima faċe. Il-Gvern irid li l-provi jkunu ammissibbli sal-livell tal-probabilità, jiġifieri li probabbli sar reat. Però mhux se nħallu lil ħadd isawwat aktar nies inutilment, ġustizzjiva, kalunji le, pajjiżna sur President huwa kbir wisq biex inħallu tal-inġustizzji li jibqgħu għaddejjin il-qudiem għalhekk gburi ħafna b'din in-naħa tal-Kamra li qed tkompli tressaq tal-bidliet importanti, biddilna pajjiż kburin ħafna bil-mod kif ħdimna, in-nies jafu li magħna jafu fejn qegħdin. Akkuża li l-Oppożizzjoni b'attakki orkestrati kontra l-Korp tal-Pulizija, l-Avukat Ġenerali u kontra numru ta' membri tal-Ġudikatura. Akkuża li l-Partit Nazzjonalista wkoll li għadu ma ppubblikax il-kontijiet finanzjarji tiegħu kif inhu obbligat jagħmel bil-liġi u akkużah li ma ħallasx il-bolla tal-ħaddiema tiegħu. Staqsa minn fejn ġab il-flus il-kap tal-Oppożizzjoni biex ħallas kont pendenti ta' taxxa ta' madwar 60,000 euro u staqsa wkoll x'sar minna l-inkjesta li nfetħet minn esponenti nazzjonalisti stess kontra Adrian Delija fuq l-akkuża li rċieva 50,000 euro minn Jorgen Fenech biex David Casa ma jkunx elett bħala membru parlamentari Ewropew.